Bħalissa fid-Djar Maltin u Għawċin qed tasal il-Gazzetta Kuntatt li fiha il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern jwassal il-ħidma tiegħu fi 3 oqsma li ħadem bissieħ fihom f'dawn l-aħħar 4 snin u kellu riżultati tajbin: ix-xogħol, is-saħħa u l-edukazzjoni. L-istess oqsma li huma l-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista għal 5 snin li ġejjin. Dawn it-3 oqsma huma l-qalb il-Maltin u huma sinonimi ma' dan il-partit. U għalhekk l-isem ta' din il-gazzetta u mychoice.pn, xogħol, saħħa, edukazzjoni. Dan l-isem u wkoll il-messaġġ li l-Partit Nazzjonalista se jkun qed jgħaddi fil-Festi tal-Indipendenza u għalhekk huwa t-tema ta' slogan tal-festi ta' din is-sena. Fil-kuntatt hemm ukoll qatt ta' ritratti u informazzjoni dwar proġetti, inizjattivi, postijiet ta' rikreazzjoni, skejjel ġodda u edukazzjoni, l-investiment tal-Gvern fil-qasam tas-saħħa, il-kwalità tal-ħajja aħjar u aktar flus fil-but. Barra minn hekk, informazzjoni oħra tinkludi l-attivitajiet li l-Partit Nazzjonalista se jkun qed jorganizza din is-sena għal Festi tal-Indipendenza u anke qabel fuq il-fosos. Il-festi jibdew fl-14 u jispiċċaw fl-20 ta' Settembru bil-qofol jintlaħaq b'mass meeting indirizzat mill-Prim Ministru u kap tal-Partit Nazzjonalista Lawrence Gonzi. Informazzjoni oħra fil-kuntatt tinkludi dik dwar il-konkors Kanzunetta Indipendenza kif ukoll l-iskeda ġdida ta' Net Television u Radio 101 għal ħarifa b'informazzjoni dwar programmi u preżentaturi ġodda.